Tal-għaqda il-proposti li se jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-pjan għal-futur sabiħ. Dan huma it-temi ewlenin li kienu fuq fond bosta nies li nġabru quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sabiex jiċċelebraw ir-rebħa storika tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu. Temi li kien hemm aċċenn fuqhom tul il-ġimgħat li għaddew f'kampanja elettorali pożittiva mill-Partit Laburista immexxi minn Robert Abela. Krutawa News propju tkellem ma' bosta persuni li naqdu festa ta' Tim Malta il-ħadd wara nofsinhar u qalulna kif bil-Partit Laburista għandhom moħħhom mistrieħ. Naħseb li l-Gvern Laburista għandu maġġoranza b'saħħitax, mexxa kif għandu jimxi, il-poplu għenu mikbir sal-sajt u allura jgawdu man kulħadd. Pensjoni dejjem żdiedet ħafna. Il-Partit Laburista kemm idumum li jibqa' jirbaħ il-poplu il-politika tal-għaqda li ġab Robert irrida Li ħajwettaqhom. Għal 5 snin oħra ta' suċċess. Viva Labour! Għalija l-iktar proposta li oġbitni hija dik li ħajnaqsinna t-taxxa lil kulħadd u proposti oħrajn li oġbuni 700 miljun tal-ambjent. proposti li ħalsu qoddim għal-ġejjin sabiħ għal-vizjoni ta' pajjiżna. Għal-vizjoni ta' pajjiżna futur sabiħ fl-imkien. L-għada dik, l-għada. Sena rada maħna xejn.